Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg saħaq li għatirit jiltaqa' mal-avukat tal-Għaqda Repubblika Jason Azzopardi, mistoqsi minn ġurnalista ta' dan l-istazzjon barra l-Parlament u wieġeb hekk. Bonġu, Dr. Bortanġi, żewġ mistoqsijiet jekk ma jimpurtax kif mort fil-laqgħa li ma kellek ma' Jason Azzopardi? Għadda ma sarriċ ta' Għadha ma sarriċ, ġifieri dan qabel ma kellkom il-laqgħa diġà qed jagħmel l-attivitajiet. Għandi mistoqsija oħra. Kien il-Prim Ministru Roberta Bela li fil-Parlament żvela li s'issir din il-laqa. Belix Borg ikkonferma li se jkollu din il-laqa skedata waqt diskors li kellu f'attività politika fil-Mosta. Ħadd ma ħajmexxini min imnieħri u dak il-persuna illi semma il-Prim Ministru ħaniltaqa' dal-waqt miegħu. Jirriżulta li jimbagħad Borg ċaqla id-data tal-laqa mad-deputat tal-Blue Heroes bi ftit jiem. Madankollu qabel din l-istess laqa Azzopardi diġà beda jindaħal fl-attivitajiet tal-PN. Ewlenija fosthom kienet l-attività li l-PN organizza fl-aħħar jiem dwar il-ġustizzja soċjali fejn kien qed jiddireġiha ħadd ħlief l-Avukat tal-Għaqda Repubblika. Dan anke fi sfond li numru ta' deputati nazzjonalisti konfermaw li huma komdi bih li jerġa' jidħol fil-partit għax skonthom iridu jisimgħu l-opinjonijiet ta' kulħadd u għandu kontribuzzjati.